partita eccitanti. Go wieħed jista' jagħmel id-differenza f'din il-logħba, nawguraw li jekk jiġi go kmieni minn xi naħa jew oħra, inkunu nistgħu nassistu partita li tista' tħalli iktar emozzjonijiet. Għanaraw s-sala ħjar sentiet li kanna f'din il-partita, ftit li xien kanna azzjonijiet kif għednilkom, lejn il-lassi rispettivi, din kienet azzjoni rari għawne kattin ta' Ħamrun Spartans mill-azzjoni ta' free kick, però lebda problemi għal-goalkeeper Kalle Kremona, ftit aktar tard imbagħad ikun ġej Grek illi prova xorti hemmhekk lejn il-kwarta lok. Għawne kanna azzjoni għal-Ħamrun Spartans, bidaqa ta' ras ta' Mikallef tispiċċa barra, għawne fl-44 minuta tasal l-iktar azzjoni perikoluża li kanna sissa f'din il-partita il-pass delizzjuż ta' Gilmar lejn Jurgen De Gabriele, però mbagħad il-konklużjoni ta' De Gabriele. Naħseb din il-logħba l-iktar ħaġa importanti għal żewġ timijiet li ma jħorġux bidejhom vojta. Ovvjament l-iktar li gawdi b'dak ir-riżultat huwa tim tal-Ħamrun għax insab. Gabriele u mingħajr diffikultà il-goalkeeper Manuel Bartolo hemmhekk isalva il-konklużjoni ta' Jurgen De Gabriele. Għaddejna għat-tieni taqsima, hawnhekk kienet l-azzjoni tal-free kick fil-49 minuta tal-plejer Gilmar li resaq viċin għat-tim ta' Hibernians u fit-53 minuta hawnhekk kellna din il-konklużjoni ta' Saser li approfitta minn żball fid-difiża ta' Hibernians però jsib lil Kalle Kremona attent u hawnhekk Gilmar propju lejn 80 minuta azzjoni tajba għal Hibernians però il-ballun jgħaddi u dim il-lasta vojta u jispiċċa barra u hawnhekk il-konklużjoni ta' Jurgen De Gabriele ftit aktar tard jara lil Manuel Bartolo attent. Sakemm imbagħad rajna din l-azzjoni għat-tim ta' Ħamrun Spartans ikun Ailton Suarez illi jitfaq ballun delizzjuż lejn Seydou Doumbia però ma jiftehmux bejniethom dawn iż-żewġ plejers kienet tard il-pass minn naħa ta' Ailton Suarez bil-ballun jispiċċa barra. U hawnhekk fit-87 minuta anzi kellna dan l-inċident mill-azzjoni ta' corner imbagħad ikun Ferdinando Apa billi waqqal il-klod jerna u jikkommetti il-penalty. Seydou Doumbia mill-penalty ma jiżbaljax jitfa l-ballun fil-rokna ta' xibka jgħelleb li goalkeeper Matthew Kallea Kramona jipoġġi l-Ħamrun fil-vantaġġ u eventualment jagħti it-tliet punti prestiġjużi minn dan il-konfront. Mbagħad fit-92 minuta hawnhekk Manuel Bartolo jirrispondi tajjeb għal free kick mod tajjeb ħafna minn player Brażiljan Gilmar li kellu partita kwieta però kien attiv propju fis-set pieces u hawnhekk ftit tal-ħin wara jerġa' jkun l-istess Gilmar illi jara l-konklużjoni tiegħu mill-free kick tispiċċa kemm oli. Wara li rajna dawk l-aħjar sentit ta' dan il-konfront, ħanaddu l-mikrofonu lil Robert Buzuttil illi miegħu għandu kbira finali ta' referi Trastin Farrugia kemm fost il-ferħ tal-membri tal-pankina ta' Ħamrun Spartans din ir-rebħa minima ta' wieħed xejn partita li maturat propju fl-aħħar ħinijiet tagħha bil-gowl li jasal propju fid-89 minuta gowl minn penalty skurjat minn Seydou Doumbia partita li kienet ferm bilanċata bejn dawn iż-żewġ timijiet u kellu jkun il-penalty illi jiddeċidu. Ekku jiena kif fil-fattet naħseb minn dak li bdejna naraw iktar ma' żżid il-ħin fil-partita xi żball jew inkella xi azzjoni personali li setgħet tifret lil dawn timijiet. Ek fil-fagġara, ek in penalti, f'din il-part.